15-il jum wara li l-Gvern reġa' ngħata mandat b'saħħtu biex jiggverna għal 5 snin li ġejjin, il-pajjiż reġa' lura għan-normalità tiegħu. U dan fi kliem il-Prim Ministru u mexxej Laburista Joseph Muscat juri sens ta' maturità. F'intervent telefoniku fuq One Radio il-ħadd filgħodu, il-Prim Ministru qal li din il-ġimgħa l-Gvern kellu għadd tal-laqgħat dwar possibiltajiet ta' iktar investiment f'pajjiżna fi żmien li ġej. Iva kien hemm ċelebrazzjonijiet, imma din in-normalità hija xi ħaġa li turi l-maturità tal-pajjiż. Normalità li fil-verità tirrifletti ruħha anke li x-xogħol kompla jirranka wara li bil-fors fi żmien elezzjoni jkun hemm ċertu tip ta' tnaqqis fl-attività ekonomika kif dejjem jiġri ma' xogħol issa qed naraw jirranka bil-kbir fuq l-istess ritmi ta' qabel u postijiet tax-xogħol illi qegħdin ikomplu jinħolqu. Fisser kif din il-ġimgħa kienet importanti għall-Gvern. It-tlieta l-Kabinett iltaqa' l-ewwel darba fejn bħala tim maqut kull Ministru u Segretarju Parlamentari ingħata r-responsabbiltajiet f'idejh sabiex jitwettaq il-programm elettorali li vvota għalih il-poplu Malti. Jien sodisfatt ħafna bl-ewwel laqgħa tal-Kabinett għandna kabinett b'taħlita tajba ħafna ta' enerġija, ta' nies b'idejat ġodda, imma wkoll nies issa li għandhom esperjenza tal-Gvern. Huwa kabinett b'saħħtu ħafna fil-fema tiegħi li miegħu ħajkollna grupp parlamentari li issa jiġi maqgħud kollu kemm hu nhar it-tlieta li ġejjin bl-elezzjonijiet każwali. Hekk kif is-Sibt li ġej se jiftaħ b'mod formali l-Parlament, il-Prim Ministru tkellem dwar l-ewwel prijoritajiet fuq l-aġenda parlamentari. Fosthom l-approvazzjoni tal-estimi finanzjarji ta' awtoritajiet tal-Gvern u spjega kif kemm il-darba l-Oppożizzjoni ma taqbilx mal-mod kif ikunu moddija dawn l-estimi, allura jridu jsiru seduti matul il-ġimgħat li ġejjin. Tkellem dwar l-ewwel liġi li se jressaq il-Gvern, il-liġi ta' żwieġ indaqs, liġi li diġà kien hemm diskussjoni fuqha fil-Kabinett fejn wara li jsir it-tieni qari u konsultazzjoni, il-Gvern ikun jista' jgħaddi din il-liġi qabel il-Parlament jaġġorna għal vaganzi tas-sajf. U dik allura tkun xi ħaġa mill-ġdid biex ngħidu ħolma li kellna ħolma li għandna mandat issa li hija b'saħħtu ħafna mill-poplu biex inwettqu illi jitwettaq biex verament inkomplu nafsu u nuru kif l-ugwaljanza f'pajjiżna verament qed isseħħ.